Il-kunċert Tenixia in Concert se joffri mhux biss spettaklu mużikali, iżda anke wieħed viżwali u pirotekniku bidwal u ħsejjes tal-aqwa kwalità. Id-duo Tenixia, Cyprian Kassar u Jovin Grek tkellmu ma' One News dwar kif se jkun differenti Tenixia in Concert din is-sena. Naħseb li hija kbira, u għandna x'tallimna ħafna mill-esperjenza tas-sena l-oħra, kien kienet tajba ħafna ta' min jgħid. U din is-sena il-konsert huwa marbut ma' album li ħriġna s-sena li għaddiet. Infatti l-line-up tirrifletti ħafna il-kantanti li aħna ħdimna magħhom matul l-aħħar sena. Plus hekk mis-sena l-oħra law irnexxilna nitilgħu mat-top 50, jiġifieri il-vibe ser tkun totalment differenti. X'iktar għaddejna ħafna mashups il għaliex indunajna li f'Malta qed iseguna wkoll nis kbar ta' over 30. Jovin Grek qal li l-mentalità dwar il-mużika ta' Tenixia bil-mod il-mod qed tinbidel, tant li saru jisimgħu il-mużika tagħhom nies akbar fl-età. U għalhekk ukoll il-kunċert se jsir fl-MFCC u mhux f'Paċeville, post li forsi huwa assoċjat ma' età aktar żagħżugħa. Nies over 30 u anke 40 li qed isegwu l-mużika tagħna li għalina hija tajjeb ħafna għaliex ħafna minn dawn in-nies qabel kienu jqisu l-mużika tagħna bħala bum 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 biss. Illum qed jaraw forsi l-livan tal-Winter Moods li ser ikun ukoll fil-konsert ħafna kantanti mużika tagħna fuq ir-radio. Il-kantanti għal dan il-kunċert ġejjin minn madwar id-dinja huma ismijiet popolari. L-iktar waħda l-bot ser tiġi mill Los Angeles. Betsy Larkin? Betsy Larkin. Għandna ħafna iktar kantanti, Betsy Larkin, Chris Jones, Van Buren li huwa fuq il-gitarra. Infatti huwa Armin Van Buren, number one DJ tad-dinja. Jen Johnston. Ninsihom, Ivan? Lajna kbira. Din l-aħħar sena id-duo Cyprian u Jovin vjaġġaw madwar id-dinja. Ma stajniex ma nistaqsux jekk humiex se jibqgħu ibbażati f'Malta. Malta dejjem mhux. Importanti ħafna, Malta hija l-bażi tagħna. Ħafna minn nies hawnhekk forsi bdet insemmi n-nies li għandhom 30-40 sena rawni, speċjalment naħseb li rawni minn żejr indoqqu baqgħu seguna u jagħtuna ħafna support il-Maltini, ġifieri meta ndoqqu aħna ngħidu home is always home. Tenixia urew il-gratitudni tagħhom tal-appoġġ li dejjem irċivew mingħand il-poplu Malti. Never gonna let you say goodbye.